Mela aħna sejrin Slovakkja u nrabbu l-naħal. Hija taċċettat biex nagħmel xi ħaġa ġdida. Inħossni kontent għax fil-familja tiegħi m'għandix esperjenza għax ħadd ma jrabbi n-naħal u li ħankun naf xi jfisser tkun esperjenza sabiħa. Dawn iż-żewġ żgħażagħ u żagħżugħ ieħor li attendu s-seminarju tar-Rabat flimkien ma' żewġ għalliema se jbenefikaw minn appoġġ finanzjarju mill-Ministeru tal-Ambjent biex f'Lulju li ġej imorru l-Slovakkja għall-laqgħa internazzjonali dwar it-trobbija tan-naħal. Flimkien ma' żgħażagħ minn 34 pajjiż ieħor fosthom l-Ingilterra, il-Kanada, l-Eġittu, in-Niġerja u l-Awstralja, dawn l-adolescenti Maltin se jkollhom l-opportunità li jesperjenzaw b'mod prattiku dak kollu li għandu x'jaqsam mal-industrija tan-naħal. Talim kemm bioloġika fuq in-naħla, kemm prattika fuq in-naħla ġifieri kif jagħmlu rġejjen, fuq fjuri differenti fejn jira n-naħal, fuq l-asel, kif qed mikroskopi, ġifieri jitalmu hands-on trobbija tan-naħal. Min barra l-ispett akademiku, esperjenza bħal din tajnu kol fil-formazzjoni tal-karattru ta' dawn iż-żgħażagħ. Importanti żgura li xi studenti ħajkunu jieħdu esperjenza kemm soċjali u kulturali ħajtħaltu ma' tfal minn pajjiżi differenti li hemm is-sistema ta' setting ta' skola u ħasservihom għall-ħajja u għall-futur tal-ġenerazzjonijiet tagħna wkoll. Imdawar biż-żgħażagħ li dalwaqt se jmorru għal din l-esperjenza, il-Ministru tal-Ambjent José Herrera innota b'sodisfazzjon li opportunitajiet bħal dawn jixprunaw in-namra fost iż-żgħażagħ lejn is-settur tal-agrikoltura. Mnatija u Segretarju Parlamentari Clint Camilleri ħabbar li s-Simpożju Internazzjonali tan-Naħal se jsir għall-ewwel darba f'pajjiżna. War li sar fir-Repubblika Ċeka, fl-Awstrija, fil-Ġermanja u fil-Polonja, issa f'Malta se jlaqa' taħt saqaf wieħed xjentisti, riċerkaturi u nies li jrabbu n-naħal jew li jaħdmu fis-settur tal-produzzjoni tal-asel biex flimkien jiddiskutu u jaqsmu l-arfin tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.